Fi kliem Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna, f'ċertu okkażjonijiet issir inġustizzja meta l-korp tal-pulizija ikun imtappan bin-nuqqasijiet tal-ftit. U għalhekk anke l-korp għandu bżonn jiġġedded biex jagħmel aħjar. L-Arċisqof stqar dan meta kienet imexxi l-quddiesa fl-okkażjoni tal-208 snin mit-twaqqif tal-korp tal-pulizija. U qal illi l-missjoni tal-pulizija qatt ma tista' tkun waħda faċli. Illum f'isem il-korp tal-pulizija nitolbu maħfra ta' kemm il-darba f'individwi membri tal-korp l-ideali ma jidhirx daqshekk ċar. Ta' kemm kull darba naqgħu at-tentazzjoni li nisimgħu il-pressjonijiet ta' madwarna minflok ir-reqqa u l-kelma tal-liġi. Nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba minħabba nuqqas tad-dover ta' xi ħadd l-isem tal-korp tal-pulizija ma jiddix bil-ġieħ li jistħoqlu. U dan huwa inġustizzja kbira għaliex minħabba l-ftit jiġu ntakkati l-ħafna. Din tiġri f'kull qasam. Monsinjur Scicluna qal illi bil-missjoni tal-pulizija aħna bħala poplu nserħu rasna u għalhekk illi l-membri tal-korp għandhom ikunu ħilsa minn kull kompromess mal-poter. Il-korp tal-pulizija kien twaqqaf mill-ewwel gvernatur Ingliż Sir Thomas Maitland f'Lulju tal-1814. Dak iż-żmien il-gvernatur kien ordna biex il-Pulizija ta' Malta ikollha żewġ dipartimenti distinti, il-Pulizija Eżekuttiva u l-Pulizija Ġudizzjarja, u permezz ta' proklama saret il-kariga tal-Ispettur Ġenerali tal-Pulizija illi llum huwa il-Kummissarju tal-Pulizija.